12 resident u 8 uffiċjali fil-faċilità korrettiva ta' Kordin qed jaħdmu mal-1500 qaqa tal-appost li kuljum, flimkien ma' ħelu ieħor relatat ma' dan il-perjodu tar-Randan u l-ġimgħa mqazza. Kull kwarta quddiem il-kiosk li ntrama apposta quddiem il-faċilità korrettiva jasal van li jagħmel ġurnata ġeju sejjer bi 3 ilari ta' 25 qaqa l wieħed ma' kull vjaġġ. Dawn ikunu friski ma li joħorġu mill-forn li huwa fost l-aktar antiki fl-Ewropa, wara li jkunu għamlu 20 minuta jinħmew. L-Ispettur Anzjan Charles Bonici jispjega magħna l-proċess li qed isir fil-forn tal-faċilità sa mis-sigħat bikrin tal-ġurnata. Bħalma qed jista' jimmaġina bħalissa l-proċess huwa busy immens issa. Għandna tim ta' 12 resident mejjuna minn żewġ furnara li huma gwardjani, plus hekk għandna tim ieħor daw jaħdmu l-bakery sewwa. U mbagħad għandna tim ieħor li jaħdem il-pasti għax introduċejna l-pasti, kejkijiet, kannoli biex dejjem indewqu xi ħaġa bnina għal daw iż-żminijiet. Lilin mir-rispons pożittiv ħafna tan-nies li sa minn kmieni filgħodu jinġabru quddiem il-faċilità jistennew il-qaq sħun kif joħroġ mill-forn, anki r-residenti li jaħdmuhom huma kburin ħafna b'xogħolhom. Mhux biss qed ikollhom skop waqt li jiskontaw is-sentenza tagħhom, imma uħud minnhom qed jiżviluppaw ħiliet li jistgħu jużaw meta joħorġu lura fil-komunità. Resident partikolari saħansitra qed jaspira li jiftaħ forn malli jiskonta s-sentenza tiegħu. Ir-residenti hija mmotivati s-simi, immotivati ħafna, anzi jippruvaw jiġġieldu biex ilaħqu mad-domanda, huma fis-sija ta' filgħodu dawn. U jorqdu naħseb jiena wara l-5 wara li jkunu kielu għax imbagħad ninżlu b'tim ieħor biex naħslu u niddisinfettaw il-post fejn kunu ħdimna, ġifieri aħna dan ongoing qegħdin bħalissa. Din mhix l-ewwel darba li Charles Bonici qed imexxi din l-inizjattiva ta' Annobli għaliex kull sena il-fondi miġbura jgħinu għanijiet partikolari. Mela aħna l-ewwel skop primarju tagħna huwa li nagħtu dinjità lix-xogħol li jsiraw ġew u lill-resident intuh talim li jista' jagħmel xogħol dinjituż barra. Ġifieri irrelevanti kemm huma l-flus li jistgħu jinġabru, għax il-flus dejjem jinġabru għal skop nobbli wara kollox, però aħna l-iskop primarju tagħna huwa li iva hemm ħajjem barra tista' taħdem kollok job dinjituż u tagħmilha bħalma minni aħna. Il-bejħ ta' dawn il-qaq se jibqa' dej f'5 ix-xirka il-ġimgħa l-kbira u f'Sibtilajt mit-8 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar. F'Ħattilajt il-kjosk se jkun miftuħ sa nofsinhar.